tal-Special Olympics Malta wasal f'pajjiżna it-tnejn wara nofsinhar wara avventura fl-Lodi l-Italja. It-13 l-atleta Malti kompeta f'kompetizzjoni reġjonali illi fiha ħadu sehem 11 reġjun. One News tkellem ma' l-iżgħar atleta Tea Kutajjar illi ħadet sehem fil-ġiri. Id-direttur tal-Special Olympics Anna Kallejja qalet li l-akbar suċċess għat-tim Malti kien fl-atletika. Jien ħadd tal-ġiri, l-ewwel u ħadd it-tieni, tal-100, tal-200 u hekk u ġejt l-ewwel. Tal-long jump. U x'qatt naralek żewġ midalji hemmhekk, x'irba'? Waħda rbaħta, deb, u l-oħra parteċipajt. Et ħadwit fuq ħadwit u lije u fuq il-bo. U ħadd pjaċir? Iva ħadd plaxri. Mela Michael, fiex ipparteċipajt inti? Ħadd sehem fl-800, fil-1500 u ġejt l-ewwel tlieta li huma u ħadd sehem fil-relay. U bad ħadd sehem fit-triathlon u ġejt il-ħames. Riżultat tajjeb ukoll fil-volleyball. Mela Matteus, inti fiex ipparteċipajt? Volleyball. U għat naralek l-għandek il-medalji inti? Bronze medal, tila post, bronze medal volleyball. 400 meters bronze medal, tila post. Runners up silver, 800 meters. Il-ġenituri tal-atleti li tkellmu magħna urew l-apprezzament tagħhom għall-ħidma tal-Special Olympics Malta u kif l-isport għen fl-iżvilupp ta' wliedhom.